Ġiet imnedija skema li għandha lan li tippromovi r-rinnovazzjoni ta' binjiet residenzjali u proprjetajiet privati biex ikunu aktar effiċjenti f'dak li għandu x'jaqsam ma' enerġija. L-iskema Rinnova Darek se tkun qed tgħin residenti fin-naħa ta' ġewwa tal-Port il-Kbir. Din l-iskema se tkun qed tirrifondi lura sa 90% tal-ispiża tax-xogħlijiet b'massimu ta' 15,000 euro biex ikun hemm użu iżjed effiċjenti tal-enerġija. Minkejja li l-iskema pilota b'total ta' 600,000 euro se tkun miftuħa residenti tal-Port il-Kbir mhux esklus li din tinfetaħ għal residenzi oħra madwar pajjiżna. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tal-Bini u l-Kostruzzjoni Karla Zoppardi spjega wħud mill-bidliet li wieħed jista' jagħmel. Per eżempju, l-insularità tagħha insulation, fejn dak li jkun jista' jibda kontrabejt, jagħmel insulation aħjar, cross ventilation fejn jidħol ovvjament l-arja pura, li jkollok in-natura tibda dik l-arja, dawl naturali biex ovvjament inaqqas l-użu tad-dawl li huwa true energy u affarijiet bħal solar water heater li jista' jidħol element qawwi fuq hekk u fejn jidħlu pereżempju double glazing jew l-installation ta' double glazing. Is-Segretarju Parlamentari għall Kostruzzjoni Krista Ġus spjega kif din l-iskema hi waħda soċjali għax se tgħin l-aktar familji vulnerabbli biex jagħmlu tibdiliet f'darhom iżda eventwalment inaqsu l-kontijiet tal-enerġija. Għaliex hawnhekk il-maġġoranza assoluta tal-binjiet li hemm huma binjiet ta' wara l-gwerra, binjiet li b'mod tradizzjonali, binjiet li anke biex tirrinnovhom trid ħafna spejjeż. Kif ukoll li fil-maġġoranza assoluta tagħhom joqogħdu ħaddiema. U allura aħna għedna li din l-iskema pilota għandha tiġi varata f'dawn in-naħat sabiex ikunu jistgħu jbenefikaw il-familji tagħna. Il-Ministru Aron Farrugia qal li din l-iskema għandha taġixxi bħala bażi għal aktar skemi potenzjali li se jgħinu l-Gvern jilħaq il-miri tiegħu li jnaqqas l-emissjonijiet. L-applikazzjonijiet għal din l-iskema se jintlaqgħu mill-1 ta' Marzu sal-1 ta' April.